6,000 persuna f'Malta dbati bid-diżordni bipolari, dan ifisser li jesperjenzaw burdati li jistgħu jdumu ġimgħat jew xhur. Il-burdata tista' tkun depressiva b'sentimenti ta' swiet il-qalb, burdata manika, jiġifieri b'sentimenti ta' ferħ esaġerat jew inkella mħalta. Fil-jum li tfakkar il-jum dinji tal-bipolari, laqda non-governattiva Be Positive tellet attività ta' għarfien fil-Belt Valletta. Kien spjegat kif adult wieħed minn kull 100 jibati minn din il-kundizzjoni f'xi mument f'ħajtu. Albert McCarthy li ilu 20 sena bipolari fisrilna wħud mis-sentimenti li kien iħoss fosthom li xi drabi ma kien qis xejn u jieħu riski kbar. F'dawn iż-żewġ kundizzjonijiet għalhekk iġibek kif jgħid il-Malti daqqa fit-tapp u daqqa fil-bettija. Din hija kundizzjoni illi tista' tistabilizza. Tispiċċa l-kollox minn fuqek huwa diffiċli, imma bħad sokkor, bħad diabete, inti jekk tieħu l-kura żgur illi se tmur tajjeb. L-istudenta Abigail Grek li waslet fl-aħħar sena tal-istudji tagħha bħala infermiera fissret kif mill-esperjenza ta' taħriġ tagħha qed titgħallem kif din il-kundizzjoni ma tindunax biha fiżikament u allura sostniet li jeħtieġ aktar għarfien dwarha. Dwar dawn il-problemi li ma jidrux fiżikament ma tarahomx, allura għalik x'inta xi ħadd li forsi jibgħat minn bipolar mhux ħadd induna għax huwa m'għandux saqajh fil-ġibs u jew forsi m'għandux maska ma' wiċċu. Allura għalik huwa persuna normali. Allura hemm bżonn li n-nies ikunu aware li hawn nies jibgħatu minn problemi ta' saħħa mentali u dawn il-problemi ma jidrux. Intant Marta Albert Lina McCarthy għaltilna li mhux dejjem kienet faċli li tifhem lil żewġa iżda saħet fuq l-importanza li tkun b'saħħtek illum u tittama għal-għada. Ġieli pereżempju ġilidna ħafna għax ma fimtux. U kważi wasalna fl-istati li nisseparaw għas kemm konna niġġieldu. Imma mbagħad meta tibda tifhmu tinduna l-bniedem illi he doesn't really mean it. Ma jafx ikun qed jagħmel dak il-ħin, u mbagħad jiġi lura ftiegħu titkellem miegħu u terġa' kollox għad normal.